Tul ix-xhur tas-sajf 4 skejjel f'Malta u Għawdex se jinfetħu biex tfal bl-awtiżmu jkollhom spazju fejn iqattaw ħin liberu f'ambjent sigur. Dan tħabbar miċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat li b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni qed jaħdmu biex joffru iżjed servizzi għal ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu. Dawn l-iskejjel huma l-primarja ta' Ħattart, dik ta' Marsa Xlok, l-iskola sekondarja fiż-żona taż-Żokkrija l-Mosta u l-primarja tax-Xewkija Għawdex. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq li din l-inizjattiva tgħin fl-iżvilupp personali ta' tfal għalli hemm bżonn tiżjed ħidma mal-ġenituri bit-tfal bl-awtiżmu. Għal dan il-għan għaddej xogħol fuq pjan fit-tul infassal mill-Aġenzija Ewropea għall-Edukazzjoni bilan li fil-qasam edukattiv ikun hemm iżjed inklużjoni. Intant Michelle Muscat tat donazzjoni lill-Assoċjazzjoni għal ġenituri bit-tfal bl-awtiżmu bilan li tgħinhom iwasslu l-messaġġ tagħhom aħjar dan fil-waqt li għamlet appell ċar ħafna. Għalhekk nagħmel appell lill-ġenituri biex dawn l-ispazji jużawhom, speċjalment ġewwa Għawdex, nafu li hemm diffikultà minn ħafna ġenituri sabiex jużaw dawn il-postijiet, ejja ma nħolqux tabuż ġodda, dawn huwa kondizzjonijiet li llum il-ġurnata huma widespread, però hawn ħafna min jaf, jifhem u jgħader. U jekk ma nkunux aħna stess li nitkellmu fuq dawn l-affarijiet u li allura nfehmu lin-nies biex jifhmu x'inhi il-kundizzjoni, inkella ma naslu qatt.